kellu jgħidilna li intu jien kellna nispiċċaw hawn flimkien. Intu jien tnejn flimkien. Wara ġurnata xogħol minn dawk li donnhom ma jispiċċaw. Jiena ġejt hawnhekk għalik, għamilt ġurnata nafsi fik. Intu jien u xejn mhu se jwaqqaf dak li għandna. Żomm li di sew titlaq mhijiex. Donna biex wasalna u bnejna ħajjitna intu jien tnejn flimkien. Meta qalbi tfarket kollha, fittext lilek qalb il-folla, bogħod mill-mostri li kisruha u intrabat għal dejjem dejk, dejjem dejk. U xejn mhu se jwaqqaf dak li għandna. Żomm li sew titlaq mhijiex. Donna biex wasalna u bnejna ħajjitna intu jien. Żmien sabiħ jgħaddi malajr, fisħana tekwieta sajf u ddejna jitriq f'teatru Grek. Intu jien tnejn flimkien. Intu jien tnejn flimkien.